Daħal fl-20 jum tiegħu il-ġuri ta' Jurgen Fenek mixli bħala l-mandant ewlieni fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fil-fatt il-ġurnata tal-ħamis kienet ikkaratterizzata mit-tkomplija tax-xhieda ta' Johan Cremona, in-negozjant sieħeb tal-istess Fenek. Sidrinittant fid-9 ta' filgħodu appena bdiet is-seduta, il-qorti spjegat li x-xhieda ta' Cremona ġiet sospiża għal ftit ħin biex tixhed Giulia Toma, esperta tal-Europol, permezz ta' video conferencing. Jispjegat li fl-2019 ħejjiet rapporti forensiċi fl-investigazzjonijiet waqt li kienet involuta fil-proċess biex tinħareġ dejta minn tagħmir teknoloġiku. Aktar tard komplet ix-xhieda ta' Cremona fejn għall-ġurnata oħra komplew jinstamaw voice recordings li rrikordja l-middleman fid-delitt Melvin Toma ma' diversi persuni inkluż Cremona nnifsu. F'recording minnhom Cremona qal lil Toma li l-midja kienet sessemmi isem dawk kompliċi, imma mhux isem Toma, għax Keith Arnaud dak iż-żmien spettur kien qal ma jistax jarresta persuni li ma jkollux biżżejjed provi dwarhom. Kif kien diġà qal ix-xhud tenna li kliemu kien biss bluff biex jikkalma lil Toma, iżda l-prosekuzzjoni pressat li x-xhud bil-fatt li dan ġara fil-verità biex ikkonfermaw diversi xhieda. F'parti oħra Cremona jinstama jissuġġerixxi li ssir laqgħa bejn 3 persuni, fosthom Toma u Fenek, biex jiftehmu fuq xi pagamenti fix-xahar minħabba li Jurgen ma kienx ikellimhom ta' sikwit. Dawn il-laqat qatt ma saru. Cremona ġie mistoqsi wkoll dwar meta Toma u marru f'post fejn kien hemm Jurgen u għabba bagalja fil-karozza u telaq. Qal kif dan iż-żmien u kien jitkellem ma' Jurgen bl-emails u dwar xogħol biss u kien ilu ma jaraħ wiċċ imwiċċ żmien twil. Irrakkonta fid-dettall kif wara li Melvin mar għal Cremona fl-uffiċċju u waslu fir-range faż-żebbuġ raw bagalja miftuħa bil-ħwejjeġ ta' Jurgen u Melvin. Għala ilu u qallu toqgħod hawnhekk melinċi annimal. Waqt li kien hemm Jurgen ma qal xejn li f'kliem regolari bħal offrilhom kafè. Ix-xhud qal li Fenek kienet jorqod f'dan il-post ir-range ta' żebbuġ għax kellu xi problemi mal-mara. Ix-xhud qal li din iż-żjara damet madwar 20 minuta u ma sar l-ebda diskors fuq il-każ ta' Daphne Caruana Galizia. Hawn l-avukat Godwin Cini għall prosekuzzjoni argumental ma jistax ikun li ma ntqal l-ebda diskors biex xhud iwieġeb terġax tistaqsin l-istess mistoqsija ta' Tewma kien qal ukoll li t-telefonati mhux se jagħmelhom aktar fuq l-app signal imma b'telefonata normali. Dan għax Melvin kien jemmen li s-servizz sigriet kienet jinterċetta t-telefonati. Mir-recording seta' jinftiem li Melvin wera lil Cremona il-mobile tiegħu fejn kien hemm in-numri tal-mobile ta' wieħed mit-tfal ta' Caruana Galizia u ta' Simon Busuttil. Hawn Melvin qallu li se jċemplilhom biex jikxef kollox dwar l-omiċidju. Cremona semma kif l-aħwa de Giorgio kienu wara l-flus u l-mewt tan-nies, filwaqt li Tewma qal li jridu jippruvaw iwaħħlu fih biss. Ma kontx naf jekk hux se jkun hemm xi tradiment fuqi, qal Cremona u meta mistoqsi mill-prosekuzzjoni dwar min seta' jitradih u qal biss ma nafx. Lejn tmiem l-eżami tal-prosekuzzjoni instama' recording ieħor li fih Melvin Toma jgħid li mhux se jeħles minnhom, b'referenza għall-aħwa de Giorgio. Tewma f'dawn ir-recordings kien jinstama' disprat għall-aħħar, tant li jgħid li aħjar joqtluh. Wara dan l-avukat Gianella De Marco bdiet il-kontroeżami tagħha b'sensiela ta' mistoqsijiet indirizzati lil Johan Cremona. Fuq il-pedana tax-xhieda Cremona qal il-miżerja ta' ħajti kien Melvin Toma, partikolarment għas-sena u nofs li għamlu kuntatt, tant li skontu wara dak kollu li ġara ma fadallu xejn ħlief il-familja. Il-ġuri jissokta il-ġimgħa filgħodu.